Wis. Mela, grazzi daw kollha li tina kienu anka dawk li tarawna via il-YouTube Live. Illum hija l-aħħar laqgħa minn din is-sensiela ta' tliet laqgħat li għamilna nhar li xqalulna. Daqsxejn ta' laqgħat b'xeħta daqsxejn differenti, konna qed naraw dak li l-esperti qalulna naħla Maltija u imbagħad analizzajnieh u rajna daqsxejn ftit iktar fid-dettall u għandna daqsxejn iktar fil-merti tal-naħla Maltija u dak kollu li qalulna. Illum hija l-aħħar laqgħa. Din il-laqgħa se tkun tiġi ovvjament ukoll tinbasط fuq YouTube ġifieri rekordjata daw kollha illi ma rnexxilhomx jiġu magħna fl-ewwel u t-tieni laqgħa. Dawn il-laqgħat rekordjat se jkunu fuq il-sit tal-YouTube, iċ-ċanel tal-YouTube tagħna. Dejjem ġifieri jekk la darba wieħed ikun irid jara t-tieni laqgħa, merħba bikom illi tarawhom fiċ-ċanel tagħna u taraw kemm dawn il-laqgħat u anke oħrajn li nagħmlu matul is-sena ħafna iktar informazzjoni, dokumentari relatati ovvjament man-naħa Maltija. Mela, għal darb'oħra din il-laqgħa se jkollha l-format li l-ewwel qed naraw daqsxejn x'qalulna l-esperti u mbagħad flimkien naraw u niddiskutu daqsxejn tajjeb il-merti tal-intqal mill-esperti. Tajjeb. Il-videos illi se nkunu qed naraw huma tal-Prof David Mifsud, l-akademiku riċerkatriċi Simon Butajja, in-naħħal Joseph Galleja, in-naħħal Vargas Spiteri u in-naħħala Michelangelo Muscat kif ukoll Arnold Grigg. Tajjeb. Nagħtu bidu għall-ewwel taqsima illi se nkunu qed narawnu daqsxejn ix-xjenza bħala għodda li tgħinna niskopru iktar in-naħla Maltija. Mawdwar 15-10 sena ilu bdejna nagħmlu ħafna riċerka biex naraw dan l-istokk oriġinali Malti għadux jeżisti jew le u sebna li għad jeżisti sebna li għad illum ta' kif aħna nistgħu nikkonservaw in-naħla Maltija, in-naħla Maltija hija mita wkoll jekk jafu tajjeb. U hija naqblu minni naħdem ta' grupp sitt Maltin u niktar tajna biex ikabli għafmat. Nkejja nagħmlu inti x-xorta ikollu ħafna domandi li inti ma xi ċafi. Allura, nagħtu għal 5 snin iddeċidejna nagħmlu esperiment kbir. Tajjeb, l-esperiment fejn. Koloni tal-aqal kollu li jitħallu għalli. Għajem, ovvijament, id-deċinejna l-għalatu l-etta traħna l-dawn il-koloni, l-ħawda l-għal, u l-għas jek dawn ikollhom son, li kien fattu għom xlaħasi, kħeżina għatejnijom fin-natura ta' tajjem. U dan esperiment, suppost kien esperiment, għazdaw sekundajn ta' esperiment, كانوا يجيبون سنة ولا توني كينا إدري سنة إنها الكل إدري فنها لا تطمئن يكون عشينا كل ويجي نحن نعطي كل واحد وضل الفريفيكا اللي إن عندنا نقول في وقت السنة قلنا حتى نؤمن اللي يعطي بالنا l-eżistenza għal-mart. Huwa kollha parlament. Għedin aħna inkellu
Tajjeb ma dawn esperti anke barranin. Kull xahar kollha kaxxu nifhmuha u kif da diversi parametri differenti. Mela riċentament dawn għajdu s-sintetijiet tat-dottorat edha nistudja dal-mikroorganismi li jgħixu ġewwa in-naħa Maltija. X'inhu mikroorganismi? Mikroorganismi huma l-Ingliż jismejhom microorganisms, organismi li huma żgħar nistgħu narawhom biss nużaw microscopes. Infatti nagħmilhom tant huma iżgħar minn hekk kif bil-microscopes nistax nagħmlu fil-verità. Għalfejn interessant nistudjaw mikroorganismi għara fi waħda u sempliċi. Għandna sibna li mikroorganismi ġewwa kuntan ġewwa tan-nies huma importanti għas-sabqa tagħna, għas-saħħa mhux fiżika biss. U stess għandna li sibna li dawn ċertu mikroorganismi jkunu nies, jkunu bakterja, iżommu in-naħla sabiħa żommu nara iktar resistenti fuq għal ċertu attacchi speċifikament pereżempju bis-servejt tal-feromart. Issa il-proġett tagħna partikolari qegħdin nistudjaw ċertu batterja li diġà nafu, diġà sibna li jistgħu biss ċertu naħalmati u ma nistgħu nfehmu aktar. Mistoqsija li kienet għaliex. U kif issa nirrealizzaw dal-batterju li jista' tiġġor ħalmati ma' forsi resistenti tagħhom għal eżempju nerġa' invite venom għal forsi l-adattament tiegħu għal ċertu ambjent li waqs. Honestly, ambjent ħarx. L-ambjent li mhuwiex stant li mhux faċli biex tgħix fih, speċjalment tkun naħlaq l ma tistax il-mantra, ma tistax il-ċjudu fejn tista' tmur id-daħal. So dak huwa l-istudju tiegħek. Mela, hemmhekk rajna l-ġi akademiċi li kienu parti minn dan il-proġett jiddiskutu fuq l-għodod li għandna biex mod xjentifiku nanalizzaw in-naħla Maltija. Sewwa. Però qabel niddiskutu dan kollu nixtieq nerġa' noħodkom għal l-ewwel laqgħa li fiha konna tqajna parti minn din is-sensiela. U fil-fatt bdejna dawn is-sensiela tal-qata l waħda minn tlieta hija billi analizzajna daqsxejn ir-rabta li hemm bejn il-Gżejjer Malti, il-poplu Malti ukoll u in-naħla Maltija. Sewwa. Mela, bdejna billi tkellimna fuq l-isem ta' Malta u Melida ħodkom lura għal dawn il-mabel ta' żmien l-Imperju Rumanu u daqsxejn iktar il-fluttim. U r-rabta li hemm bejn Malta, l-isem innifsu ta' Malta u Melita. Ġifieri għasel hemm. U min jagħmel l-għasel huwa din il-popolazzjoni tagħna speċjali jisimha ta' Gżejjer. Ma pereżempju mhux biss ngħid għandi deċimunita żgħira illi llum il-ġurnata nas biss għadna nsibu u nużawha il-trimens illi kif tistgħu taraw anke fil-umanistika bħala poplu bħala gvern tistgħu taraw l-kien ukoll. Dejjem rajna illi saħansitra ta' tqonna tfajnija fuq il-munita tagħna. Din naħa tal-għasra issa hawnhekk qed nitkellmu fis-sena 1972. Jiġifieri dakinhar b'mod xjentifiku żgur ma kellna l-ebda idea illi kellna din il-naħla speċjali f'Malta b'mod uffiċjali sewa xejn konna nafu. Imma b'mod mhux uffiċjali dejjem konna nafu li għandna din in-naħla speċjali. Tant illi anke konna ddeċidejna li nitfaqgħu fuq dik il-munita tal-flus. Insegwu bil-proċessi xjentifiċi li waslu biex isma' aħna realizzajna li għandna n-naħla tagħna. Il-proċessi
wieħed minnhom huwa l-toqgħod kejl literalment għax anke il-mod kif jidhru u t-tfassila tal-partijiet ta' ġisimhom huma differenti. Tajjeb minn xulxin. Jiġifieri anke b'dak il-mod nistgħu naslu għal naħal tal-għasel li huwa differenti, sottospeċi differenti. Tajjeb. Wasalna għas-sena 1997 fejn uffiċjalment kien hemm effett xjentifiku tajjeb illi uffiċjalment kategorizza naħla Maltija bħala naħla Maltija bħala naħla unika. U tajniha l-isem Apis mellifera. Apis mellifera huma l-ismijiet tal-ġinus tal-species tan-naħal tal-għasel Rutneri. Tajjeb. Rutneri huwa l-isem ta' sottospeċi Maltija. Ovvjament, matul is-snin dejjem isiru iktar riċerka bl-użu ta' xjenza, għax wara kollox it-topic li qed niddiskutu huwa l-użu ta' xjenza bħala għodod biex niskopru iktar fuq in-naħla Maltija, tajjeb. U ovvjament iktar kemm ikun hemm riċerka iktar naslu biex niskopru għax affarijiet ma jkunux għadhom skoperti minn għall-bniedem. Tajjeb. U għal-dastant iktar kemm użaw għodod differenti u iktar kemm teknoloġija fi xjenza tal-sviluppa aktar naraw blendi differenti dawn il-lejt li għandna madwarna. Tajjeb, fosthom in-naħla tal-qasel tajjeb. U kif tistgħu taraw, issa dik probabbli fid-dinja tax-xjenza hija xejn antikwata għalkemm hija tas-sena 2020. Imma naraw l-iżviluppi fix-xjenza huma li tarafni. Tajjeb allura ma dan kollu nosservaw li hemm f'riċerka pjuttost riċenti tajjeb li saret fuq in-naħal tal-għasel naraw li hemmhekk dak ix-ċirku markata f'din il-paper tajjeb numru 12. Kważi kważi in-numru jgħaddi l-gżejjer infushom ta' Malta. Tajjeb daqshekk huma sar Malta. Imma xorta fuq dawn il-gżejjer żgħar għal dawn il-grupp ta' snin irnexxiela tevolvi din il-lejqa speċjali dan l-insett tajjeb in-naħla tal-għasel Maltija. U saħansitra kategorizza anke bix-xjenza indunajna l-isma dan insett speċjali. Jiġifieri minkejja dawn l-isfidi kollha li matul l-isferijiet sfortunatament minħabba azzjonijiet antropogeniċi, xi tfisser din il-kelma antropogeniċi kkawżati mill-bniedem, mhux isaħħu b'mod naturali, ovvjament. L-estinzjoni ta' ħlejqiet huwa parti mill-proċess naturali fin-natura. Imma estinzjonijiet antropogeniċi dak huma kkawżati b'mod artifiċjali mill-bniedem, ġifieri dik ir-responsabilità hija fuq l-ispallejn tal-bniedem. Tajjeb. Jiġifieri minkejja li aħna bħala bnedmin u minkejja li aħna din il-ħlejqa li għandna f'Malta kważi kważi jew rasu tajjeb issir. Xorta imma bis-sewwa u bil-ħażin tajjeb din il-ħlejqa b'xi mod jew baqgħet issalvaġ bil-daqshekk hija reżiljenti. Jiġifieri imma mhijiex skuża illi ngħidu illi isma' kemm hija reżiljenzi xorta din baqgħet tagħmel fil-gżejjer ma timxi mod jew ieħor mhijiex skuża illi inkomplu nikkawżaw l-ħsara għax il-mistoqsija mbagħad hija jista' jasal f'punt fil-futur illi tant tkun ikkawżat il-ħsara tajjeb hawn il-kawża li hija ħsara b'mezz differenti. Hawnhekk semmejt pereżempju bes Amerikana tagħha marti ieħor li jista' jkun jidħol fil-gżejjer Maltin. U ovvjament il-problema prinċipali hija t-taħlit ma' naħa tal-għasel ieħor li huwa importanti. Jiġifieri li hija l-iktar problema prinċipali. Il-mistoqsija tibqa' liema huwa l-limit li din miskina din in-naħa Maltija jirnexxielha tirpilha jagħmlu. Forsi qed jeżaż li din tant inkunu tajnija fuq rasha illi sfortunatament ma jirnexxielix tirpilha. Jiġifieri u laqgħet irridu mmorru għal dak li sar. Jiġifieri dan kien studju mill-2017 pereżempju li iva minkejja dawn iċ-ċirkostanzi kollha li semmejna u li qed insemmu
In-naħa Maltija b'xi mod jew xorta tagħmel fil-limitazzjonijiet tagħha, tajjeb. Imma ovvjament bħalma qed nosservaw hekk tajjeb l-underlining li jisma' rekomandazzjonijiet dejjem huma l-konservazzjoni għax nifhmu illi dan huwa studju xejn iktar reċenti illi napprezzaw fl-analiżi tal-grafika illi nistgħu napprezzaw illi dejjem f'kull riċerka nsibu fuq il-gżejjer Maltin relatata ma' naħa tal-Għażel li tkun qed tinvestiga naħa Maltija, dejjem ikun hemm dawn l-elementi ta' taħlit illi sfortunatament huma ta' dannu kbir tajjeb jikkontaminaw il-ġenetika ta' naħa Maltija li waslu fl-inqas ta' reżiljenza. Tajjeb. Inkluż ġifieri dak kien studju li kien parti mir-riċerka tal-Master Sejri li anke f'nies illi saħansitra mingħajrhom jitrabu n-naħa Malti. Spiss ikollhom in-naħa Malti. Ġifieri tant hi problema wiesa illi jekk mhux ħanxammru l-kliem u mhux ħaġa nazzjonali fuqha, hija diffiċli illi se nkunu qed inwasslu dan l-insett illi ġew adattat għall-kundizzjonijiet Malti, huwa l-iktar wieħed adegwat għall-kundizzjonijiet Malti biex jibqa' jagħmel fil-gżejjer Malti. Hawnhekk nirreferi għall-istudji illi kienet isemmi il-Prof David Persuni. Illi bażikament ikkumparaw ġifieri dawn l-idejat illi jisma' naħa Maltija hija aħjar min-naħa tal-Għażel barrani f'Malta. Dan mhumiex issa biss idejat, dawn huma anke blotot tax-xjenza konfermati. Blotot tax-xjenza konfermati. Jiġifieri hawnhekk f'din il-graf sempliċi nistgħu naraw li jisma' din il-linja safra ħadra hija l-linja li tirrappreżenta dawn il-kaxxi tan-naħa tal-Għażel barrani, dawn-il-kolonji tan-naħa tal-Għażel barrani. Tajjeb. U l-linja griża se tirrappreżenta Maltin li kif tistgħu tapprezzaw hawnhekk tul kemm tagħmel esperiment. In-naħa tal-Għażel Malti b'xi mod jew ieħor hekk. Imma ovvjament naraw il-naħa tal-Għażel barrani li krexxi. Ġifieri għandha mhux biex osservazzjonijiet tan-naħara, issa anke konfermata bix-xjenza. Tajjeb. Illi din hija riċerka li għamlet aċċenna liha ir-riċerkatriċi fil-video Simon Butarri. Illi il-riċerka li hija involuta fiha qed jinvestiga il-microflora, questa microflora hija xi ħaġa li aħna bħala bnedmin għandna wkoll fis-sistema diġestiva tagħna ta' il-microflora. U ovvjament il-microflora tgħinna biex pereżempju li kien il-linji nintġeruh ta' xejn aħjar. U anke tgħin tassew fl-absorption ta' dawn l-affarijiet li ngħidu. Tajjeb. Jiġifieri dik huwa l-media. Imma qed niskopru illi anke fis-sistema diġestiva għalkemm sawija di. Għalkemm sawija. Jiena naqra u riċerka li tmur f'dan l-aspetti, nimmereferi għax nirrealizzaw li aħna bħala bnedmin ta' fadlina x'nitgħamlu x'niskopri. U dak hu s-sabiħ tax-xjenza li dejjem tistaqsi niskopri. F'dan il-każ qed niskopru li anke jista' jkun wieħed mill-elementi għalfejn in-naħa Maltija tagħmar aħjar fil-gżejjer Maltin sforz dawn l-adattamenti li evolvitaw f'dawn is-snin hija minħabba wkoll adattamenti li kellha fis-sistema diġestiva tagħha u l-microflora tajjeb li tinsibu fil-naħla Maltija. Jiġifieri anke minn ġewwa dawn l-adattamenti ġifieri hemm da symbiosi tajjeb. Jiġifieri huma affarijiet li xi wħud daqqas biss nikkonsidrawhom li kif jista' jkun dawn affarijiet li il-microflora li għandha ġewwa fil-ġewwien tagħha wkoll qed jgħinna biex fil-kuntest tal-klima Maltija tkun reżiljenti wkoll. Ġifieri tant huma tant għatfadal x'niskopru tajjeb. U din il-mistoqsija li qed nagħmel lili nnifsi fil-kuntest ta' rappreżentant tal-Fondazzjoni Konservazzjoni tagħna Maltija, imma wkoll għalikom il-pubbliku ġenerali, il-naħal, il-interessati, da kollha li qed jaraw tattendu taraw laqa li isma' kemm għatfadal x'niskopru fuq
in-naħa tal-għasel, sewa bħala għasel, imma anke fuq in-naħa Maltija. Ma nfadax niskopru probabbli affarijiet li probabbli fil-passat ma kienux għanduna għamona, imma issa b'għodu ċjentifiċi ġodda nistgħu issa ninvestigaw. Ġifieri, għalhekk ma nfadax niskopru, għalhekk ma nfadax niskopru. U ovvjament mistoqsija li tmur oltre kemm ma nfadax niskopru hija misma' jekk in-naħa tal-għasel Malti ħankunu qed intuħ fuq rasu u ħanagħmlu kolazzjoni possibbli biex ma nikkonservawx. Tajjeb, għaram kemm dawn l-affarijiet u l-potenzjal biex niskopru dawn l-affarijiet. Imma forsi xi tip ta' kimika li tipproduċi l-isma' Malti għall-istess tfejla ċerta mar. Pereżempju, jekk dak li jkunu fix-xjenza ma nibqgħux investigaw dik imma jekk mhux ma jintilna pereżempju naħal tal-għasel Malti, tiżgur x'għandhom nistgħu investigaw, għax dak il-potenzjal nistgħu investigaw għal dak l-attribut x'għajn hemmhekk għax in-naħa Malti għandhom estremta x'għajn tuħsiebha. Jiġifieri għalhekk hemm potenzjal ukoll li jista' jkun moħħli f'dan il-kontest. Jiġifieri huma affarijiet li mhux biss irridu naħsbu f'termini ta' produzzjoni li anke kif ikkonfermat naħa Maltija wkoll tagħmel prodott ta' għasel hija mhux biss. Irridu nwessaw il-perspettiva tagħna għax hemm ħafna ta' affarijiet li nistgħu investigaw u li qegħdin hemmhekk esti biex aħna niskopruhom. Imma ovvjament biex niskopruhom irid ikollna dan is-sors, dan il-midju li huwa naħa tal-għasel Malti. U li sfortunatament kif imur qed jiġi estint mela dak il-potenzjal kollu ta' skoperta, dak il-potenzjal kollu ta' ġid ukoll. Tajjeb, ta' produttività mhux biss f'termini ta' għasel imma ta' f'termini ta' affarijiet oħrajn. Dak jkun kollu moħħli. Fit-taqsima li issa nkunu qed nitkellmu fuq l-armonija li hemm bejn il-ħtieġa bejn in-naħa Maltija, in-naħa u l-ambjent. Tistgħu tapprezzaw li kważi kważi dawn it-tlieta kollha huma waħda tkun mal-oħra għax m'hemmx naħal Malti mingħajr naħa Maltija, ma fl-istess ħin m'hemmx naħa Maltija jekk ma jkunx ambjent li wasal. Ħanaraw x'qalulna l-esperti u l-kelliema tagħna. L-importanza konservazzjoni tal-Maltija hija kbira. Jekk wieħed jara id-diġà xogħol kuntest literarju il-ħajri tal-mija tal-xejn xogħol prodotti agrikoli li niklu ġieli minħabba id-dakra li tagħmel it-naħla. Mela jibqa' ħajbqa' din il-konservazzjoni tal-naħla Maltija. Din id-dakra prodotti agrikoli Maltin ħabbu biex ma jgħid l-intent. U importanti li tagħmel il-ħaġa fil-bsir ħadd għaxin. Apparti minn hekk, fis-settur tal-agrikoltura li tikkonserva din il-naħla Maltija hija importanti ħafna. Hija enerġetika għal-medi li hija Maltijiet wara ħafna minn ta' snin, jekk ta' snin. Allura irridu nikkonservawha. Għaliex jekk nirriduha, nirridu il-pajjiż. Fil nostru għermet, ma rridux nasbu għermet, għandu s-jirgħu li kollox. Biex dak il-patrimonju illi ġejji klub l-evoluzzjoni jistaħħa inkomplu użat tas-settur avvistiku biex daw kollha li jikkarbu in-naħal ikunu jistgħu ikunu kwalità kuntenti b'intespekja qed itħaff. Importanti ħafna għal awareness. Issa iktar ma poplu Malti ġenerali
ikun konxju tal-affarijiet sbieħ tan-naħa li għandu naħal kif jaħdem il-miraqlu tal-ħolqina tal-kopor għal dal-meġa fil-jem tara undirek fatti da inta ma' bidejk, fossu bidejk daru bajnejk. Li meta l-mejdu għandu għatiri għamil blas xizbogni għajem u xkobok. U jħed ikun nishtiq kamil nisjetu tal-ma tibħallem fuq dawn l-affarijiet. Inkakkar kollox holistiku. U tara kif kollox jintegrajt fit-tminħajn l-intervent tal-bridem das-sajja. Aswar bridem għabas iktar jirnexxi dawn l-affarijiet. Il-beekeeper Martin bħaltu l-beekeeper. Wara li għamel dan ix-xogħol kollu għalmenu xi daqsxejn sodisfazzjon saj għandu jkollu. Għandu kif kellna Kristin il-Bosnin taħdem u tagħmel ix-xogħol kollu fuq għadruħux għat-trasi li aħna jiskot tal-huwa primarjament. L-ewwel insomma naħa ħajja. Imma ġart li għassartina nas. Dan huwa iskopra imma inti tħossi kollu naħal saftu. Intu s-sajkollu naħal għal-gatta għal-ambjent. Miri kollu naħal s-kollu da sal-mugħek. Saka ma kellek xejn. Allura, hemm li, hemm ċertu armonija bejn il-naħla malkija, il-beekeeper, u l-ambjent naħseb dawn huma tliet kollu illi huma importanti meslukin. Għala d-interess li jkollna nfsaqtu u għandu interess ukoll li jieħu produzzjoni minn li jkun terapija. Tara mhux biss l-agrikoltura Malta toffri ħafna iktar minn sempliċement produzzjoni li jieħdu b'mod dirett minn dan. Għaliex l-għarnata għandha unika li għandna xnut ta' probiet mill-għanat. U irja għal-ġa hija trazzjoni għalli interessa l-problema tiegħu. Naqabalija ta' Qed nitkellmu issa fuq il-iwa kien nisaqilna. Qed nitkellmu issa fuq il-fatt li isma' f'Malta għandna din il-għana Maltija li għandhom bżonn naħala u għandhom bżonn ukoll l-ambjent in ġenerali u anke s-settur agrikolu. Ġifieri u anke f'Malta ma napprezzawx biżżejjed il-fatt li aħna għandna servizzi l-akra li għaw xejn. Ġifieri barra minn Malta nsibu ċirkostanzi fejn anke dak sempliċiment servizz ta' dakra li tagħmel ngħid rasel xi drabi nsibu sitwazzjonijiet fejn il-bdiewa jridu jikru dak is-servizz. Għax tant m'hemmx naħal naturali. Aħna f'Malta għandna l-vantaġġ illi huwa post żgħir, post illi s'issa tajjeb nistgħu ngħidu għall-inqas m'hemm bżonn għal dan is-servizz ta' tiegħi ta' dakra. Tajjeb. Ġifieri huma affarijiet li xorta tista' jkonsidraw. Ġifieri tajjeb insomma xejn ta' perspettiva wiesa wkoll. Mhux għandna aħna ta' servizz tajjeb naħla Maltija, imma wkoll għal dak ħafna li nsibu. Mela, din hija daqsxejn minn riċerka li anke kont għamilt jiena lura fl-2020 li konna qed ninvestigaw daqsxejn il-maniġjar tan-naħħal fil-gżejjer. U nosservaw li pereżempju madwar 50% ta' dawk in-naħħala ikollhom jittrattaw b'mod kimiku għall-mard li nsibu fin-naħa tal-għasel. Tajjeb. Jiġifieri bħala naħħala ikollhom jibbligaw dan it-trattament biex ovvjament joqtlu dan il-mard li nsibu sfortunatament fin-naħa tal-għasel. Issa napprezzaw li kull darba li napplikaw dawn il-trattamenti kimiċi jista' jkun li aħna għandu ċerta traċċi illi dawn jistgħu imorru fil-prodotti tagħna jeffettwaw dawn bħalma aħna nġibdraw l-antibiotics u dawn jeffettwawna ħajja għal aħjar kien ikollhom ukoll side effects. Ġifieri
daqstant jgħu il-trattamenti għal-naħa tal-għasel. Ġifiri, napprezzaw ukoll illi meta nagħtu trattament kimiku anke biex nipproteġu naħa tal-għasel tagħna, tajjeb, imma ovvjament hemm konsekwenzi illi napprezzaw u anke il-fatt li jisma' tal-trattament mhux biss qed jaffettwa naħa tal-għasel, imma jista' jkun ukoll qed jaffettwa il-prodotti li għandna nħejju min-naħa tal-għasel ukoll. Għax da jista' jkun li ħajkun hemm traċċi pereżempju fl-għasel li jien fix-xarm. U l-mistoqsija ulterjuri li tiġi b'mod naturali hija li jisma' in-naħala huma fis-sejjed informati fuq pereżempju iż-żmien li għandhom jagħtu fit-trattament u rigward id-dożi u kien idejhom it-trattament li ħarġet mistoqsijiet qed hemmhekk għax illum il-ġurnata wkoll qed napprezzaw li jisma' qed naraw li mart ta' naħa tal-għasel li tkun iktar resistenti għal dawn il-trattamenti kimiċi saħansitra. Tajjeb. Ġifieri għandhom minn dak l-għad isma' aħna informati bis-sejjed fuq il-fatt illi rridu u d-dożi jridu ta' ċerta miżura. Hawnhekk nerġa' nsemmi l-istudju li refera l-Prof David nifsu tal-għix, għax dan huwa bażikament miktub l-isla fuq l-abjad ta' paragnum bejn għand tal-għasel Malti u għand tal-għasel Barrani. Tajjeb. U tapprezzaw illi f'dan l-esperiment partikolari trattament kien ugwali fil-bidu u mbagħad ħallu marrieħ biex ngħidu hekk. Tajjeb. U napprezzaw illi b'xi mod ieħor dan hija infestazzjoni tal-qurdina tal-marijuana semmejna fit-tieni lagħab f'din is-sensiela. U napprezzaw illi matul il-mogħdija ta' żmien b'xi mod jew ieħor il-naħa Malti kien infestat bil-varroa f'livelli li huma minimi. Xorta baqgħet reżiljenti wieħed, ġifieri in-naħa Malti għandu ċerta atteġġament illi għandu reżiljenti għal din l-qurdina partikolari. Atteġġament li pereżempju mhux ma rajniex kaxxi tal-għasel Maltini barranin skużaw li kienu użati f'dan il-riċerka xjentifika. Ġifieri anke minn dak l-aspett huwa iktar jaqbillek iktar li inti tuża in-naħa tal-għasel Malti f'termini ta' użu ta' pestiċidi li inti jkollok tuża biex tipproteġi in-naħa tal-għasel tiegħek. U hawnhekk ġast kemm semmuha ġifieri ta' li jista' jkun il-naħa tal-għasel Malti qed juri dal-attaġġament għax issa adattaw ukoll għal dawn il-kondizzjonijiet. Nixtieq insemmi wkoll li x'kultant jsir fuq is-suq u hekk biex jixtru din naħseb semmejna wkoll fit-tira ma tgħidilx illi jista' jkun li fuq is-suq biex wieħed jixtri naħa tal-għasel insibu naħa tal-għasel li jkun reklamat bħala li huwa tajba l-varroa, li huwa residenti, nisabaw dan. Tajjeb. Imma mir-riċerka li saħħet jirriżulta li jista' jkun illi dawk l-elementi li joħorġu f'termini ta' resistenza għal mart ikunu jintwerew biss fil-lokal fejn huma fil-post fir-reġjun fejn huma sviluppati bħal imma bad meta jkunu importati għal postijiet ġodda bħal pereżempju ngħidu għandna Malta, dak l-atteġġament bħala fis-swiex jintefa'. Jiġifieri anke fil-kuntest ta' isma' qed nixtru mis-suq għasel li huwa resistenti għall-qurdina tal-varroa. Jiġifieri qasdik li jammikabbja l-kondizzjonijiet Maltin għax jista' jkun u l-każ huwa li r-riċerka saħħet li dak il-kondizzjonijiet la darba jkunu importati fil-gżejjer Maltin dawk l-atteġġamenti jintefa'. Jiġifieri anke f'din hemm lok li jisma' jintużaw għamantija wkoll. Hawnhekk qed nosservaw li isma' dawn huma prevalenza ta' viruses li anke f'dan il-kuntest in-naħa Maltina kemm kellha prevalenza ta' minn dawn xorta baqgħet kampa.
Al kontrarju ta' dan nagħti l-għasal li kienet intuża bħala paragun ir-riċerka eżatt. Tajjeb. Imma mhux biss. Għax anka fil-kontest ta' produzzjoni ta' għasel nosservaw li jisma' naħal-mat jagħmel minn kull kaxxa tajjeb 6 kilos. U naħal barra minn 10 kilos. Jiġifieri anka f'termini ta' produzzjoni hija xi ħaġa li hija evidenti wkoll li l-għadam ma naħsel il-wadatà għal-klima u kondizzjonijiet magħtin. Anka dak ir-rigward jaqbillek iktar fil-żon in-naħa tal-Malti. Jekk nixtarru daqsxejn din il-biċċa daqsxejn iktar nirrealizzaw ukoll illi hemm inqas spejjeż ukoll għax ovvjament kif semmew il-kelliema tagħna dak li jkun jieħu gost li pereżempju għalina sibu daqsxejn ħażin. U għaldaqstant naraw li jisma' fil-tkattir u fil-manteniment tan-naħa tal-kultura sma' ċerta kapitali li trid ikollok ovvjament tkun naħal. Ovvjament kien wieħed irid jagħmel flus jiena tal-opinjoni li jsir xi ħomiju. Tajjeb għax l-agrikoltura hija xi ħaġa li hija staġjonali, xi ħaġa li tinbidel ma jiġifieri jekk jogħġobkom jittiru l flus sinjori għajn tabsu xi ħobiju. Imma napprezzaw li jiġifieri hemm ċerta spejjeż ukoll fil-agrikoltura bħalma hemm ovvjament fis-settur agrikolu kollu. Imma anke fit-trobbija tan-naħa tal-għasel fil-kundizzjonijiet f'Malta, tajjeb fl-agrikoltura għandek inqas spejjeż. Jistaqsi għal xiex. Għandek inqas spejjeż għax l-ewwel nies m'għandekx spejjeż ta' importazzjoni. Inqas spejjeż ta' manutenzzjoni għax ngħidu la darba naħla Malti għal residenti tal-kundizzjonijiet Maltin. Mela m'għandekx dak l-ammont li ta' spejjeż fil-ġestjoni tagħha, jiġifieri hemm dak l-aspett jagħmilek iktar. Ġestjoni tal-mart kienet tajlu kont rajna. In-naħa Maltija hija resistenti għal ċerta mart illi naħa l-barra mhuwiex. Jiġifieri wieħed forsi kien rabberran naħa Maltija illi jevita milli juża l-trattament eċċessiv u jinfoq f'dan it-trattament eċċessiv. Jiġifieri hemm aspetti li huma kważi kważi hemm affarijiet ekonomiċi jagħmlu ħafna sens. U ovvjament għal-prodotti li inti qed tagħmel illum il-ġurnata inti tkellem fuq dawn l-affarijiet organi mhux prodotti agrikoli li huma organi. Illi anke fil-kontest inti qed tagħmel prodotti li prodotti li huwa organiku mingħajr użu tal-pestiċidi. Ġifieri hemm dak iċ-ċans ukoll. Ġifieri jridu jkollna daqsxejn ta' perspettiva wiesa' fuq dawn l-elementi kollha meta bieħla bin-naħa Maltija. Sewwa. U apparti li hemm inqas spejjeż, ngħidu tajjeb, hemm iktar ukoll profitti għal xi. Mela l-ewwel għandek kif ukoll ikkonfermajnija mhux biss ġifieri hija l-idea ta' naħħar, hekk konfermata issa li isma' ġurnata tal-għasel Malti minn għandek produzzjoni iżjed ta' għasel. Tajjeb. Prezz tal-għasel ukoll. Mela napprezzaw li f'Malta l-produzzjoni hija limitata għal-sant aħna nistgħu nikkapitalizzaw fuq dik u l-fatt li jisma' għasel Malti prodotti prodotti li huwa tajjeb ħafna u għal-dastant nistgħu aħna l-għasel li nipproduċu nġibla xi prezz iktar minn tmur fis-supermarket sa prezza li jisma' Abbatt naħal bat għasel Malti u għasel barrani prezzijiet biss ikkomparaw. U tagħmel sens għaliex isma' fil-produzzjoni f'Malta hija limitata biex isejru wasal. Ġifieri ma anke minn dak l-aspett in-naħar jista' jprofitta. Anzi, hemm il-passoltre li ġurnata nitkellmu fuq Contract of Destination BDO. Illi qed isiru diskussjonijiet fuq l-għasel jekk għandu xi jsir BDO li wkoll. Tajjeb. Qed nitkellmu f'April tajjeb 2026. Illi tkun għadha diskussjonijiet. Issa, fuq x'tib ta' BDO aħna nitkellmu fuq għasel Malti
jew fuq għasel Malti magħmul minn naħla Maltija biex anke dak il-prodott idduh iktar valur. Qed isiru dawn diskussjonijiet mill-stakeholders responsabbli għax jekk irridu għandna prodott tagħna ntuh saħansitra iktar valur li hemmhekk irridu nimxu. Tajjeb. Kif qed ngħidu, iktar protetti għax jien residenti għalfejn. Jien m'hemmx għalfejn tal-aħħar irrid kont infest dak il-ħin kollu u dak l-effett kollu tajjeb għax jara stessenti mod solari għalfejn. Tajjeb. Napprezzaw ukoll li xi ħaġa li għandha bħala informazzjoni naħseb huwa illi xi kultant aħna rina fil-korsijiet li għandna żbaħriġ. Naħsu għax minn għalina li nisma' ngħid rasek għasel biss is-soħel. Le, hemm sensiela ta' prodotti differenti li nistgħu jieħdu minn dan il-żed. Inkomplu, kapitolissmu, isma' qed nitkellmu fuq diversifikazzjoni tal-attività ekonomika tagħna li qed nagħmlu bħala ħara fil-kultura. Qed nirreklamaw li jisma' jekk inti naħħal li trabbi naħla Maltija, ara m'hemmx il-prestiġju ta' inti qed trabbi l-insett nazzjonali Malti. Imma mhux biss, inti qed trabbi tal-insett li jisab is-Sirtien Malti. Dik qed tifhmu għaxi mhux tifhmu. In-naħħala tifhmu dik. Il-pubbliku ġenerali meta jmieru biex jagħmel dawn l-esperjenzi tifhimha dik. Ukoll hemm sensiela sħiħa ta' apiterapija li tmata daqsxejn ġdida bħala konċett. L-użu tal-insett tan-naħa tal-għasel biex tfejja tajjeb l-apiterapija. Qed nisvolġu għadi qed nagħmlu xi ħaġa fuq is-sejf Malta apiterapija bl-użu tan-naħa tal-għasel qed nagħmlu enfasi fuqha niskopru biżżejjed x'nimxi. Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet, potenzjal għall-affarijiet li jista' biss jiġu jekk ovvjament ikollna din l-ekoloġija li hija b'saħħitha. U jekk l-agrikoltura, jekk l-ambjent Malti u l-ambjent Malti ma jkunx b'saħħtu ma jistax ikollna agrikoltura b'saħħitha u agrikoltura biss b'saħħitha, imma wkoll agrikoltura li hija sostenibbli din il-kelma nisimgħu tard fuqha sostenibilità xi tfisser. Illi jisma' l-affarijiet tal-investiment kemm huwa wkoll il-preżent imma wkoll inħallu għall-futur ukoll dik hija sostenibilità dejjema. Jiġifieri l-mistoqsija qed napprezzaw il-valur tan-naħa Maltija u anke l-prodotti li nistgħu ngħidu minnhom jiġifieri qed nieħdu konsegwenza ta' hekk ukoll. Aħna qed nieħdu ħsieb l-ambjent illi bħala naħa tal-għasel jiddefendi fuq qed nieħdu ħsieb aħna bħala Maltin u dak huma l-mistoqsijiet li aħna nagħmlu bħala fondazzjoni. Tajjeb. Ħanimxu għal-topic li jmiss li huwa passi meħtieġa lejn biodiversità imħarsa u agrikoltura sostenibbli. Importanti messri Bħala interess li jkollu għal-b'saħħtu u għandu interess ukoll li jieħu produzzjoni mingħajr li jkun trabbi. Però mhux biss l-agrikoltura f'Malta toffri ħafna iktar sempliċement produzzjoni li jieħdu mod dirett mingħajr għaliex l-għamla pubblika li għandna x'nu trabbi bil-naħmet. U fiħi jaffisa diġà hija attrazzjoni għal min jinteressa l-ekoloġija Maltija wkoll. Naħa Maltija tagħtu wkoll esperjenza minn fejn jgħid ħaġa Malta. U importanti li nsemmi li huma ħalli tkun anywhere, periods tkun pjan holistiku. Mhux ħalli tkun pjan holistiku, imma tkun pjan li ġej f'netwerk grassroots, li ġej mill-nies. Li n-nies il-naħħal, eżempju, jibdew isaqsu għan-naħla Maltija, jibdew isaqsu għall-ġejjel Maltin, li tiġi top-down, u li jkun hemm pressa biex tintuża in-naħla Maltija, minn għamel xi jkunu jiġu għandi u naħħal naturalment.
Importanti ħafna l-infrastruttura li ġejna nejnu il-ħalmanġija, xie t-semmija li. Iżda ħafna ħafna, għettilkom li naħdem dan il-settur s-16 sena, ċessu għokon, t-twizi għaktar. Nistax sena naħdem. L-għamlu ħafna, l-isman, il-bibba fento, li għabel kujiedu, għu naħdem jgħandu, jgħandu l-kusterħaddi, għaxdin, ġoħx li tamen ħafna għasel, ma t-nix problemi, fil-issa, bil-preferentom, u jibqa kienu għafijani, għalli ġdikna, li t-tibqa s-sakita, li tamen ħafna għasel, u nasib sabiħi għadja, ċen ċertu preġju fila, li nidufsi minna għal-għadija, so din il-bidla ta' perċezzjoni fuq naħla, bejn il-ħafna, bejn il-konverġajna l-għalfa. Il-problema hija li ma tgħidx l-infrastruttura biex inaħħala kollha li għandhom bżonn. Ħajn biex tinda tal-malmanti jew il-ġej ġodda tal-malmanti nagħtu dawn il-bond ta' fajġi, dawn il-bond ta' ġejjen li qed jinsabsu għalhom. So għandna bżonn ukoll li nħabbu l-infrastruttura tagħna biex hekk nistgħu nilħqu dan id-dimand li qed tkun hemm. U li biex li għu jkun aktar minnu kol. Eżempju, għanna niseraw, nerġanajt ta' siġan, fjuri, specialment dawk li mandetiċi. Bajs ma' li biex najlu, l-laqqa jisibu li kien. Kapti l-żar, li meta tiġbor il-kapti kolla, l-affarijiet kolla fil-kien, timla l-brown, timla postijiet bil-ġit, l-imbat jisarra. Ovvjament, ħafna malija il-tabsa li taħku, fil-għamet, aktar taħseb li l-mal. Mela, smajna l-kellima jitkellmu fuq dawn il-passi meħtieġa. Ġejna mistoqsija retorika, ġejna mistoqsija biex naslu fil li kienu ma dawn il-passi lejn din il-biodiversità ħarsa u l-agrikoltura sostenibli. Sibir il-risposti semmejnijom tu dawn l-għatballu, tajb il-flus nerġgħu nduru lejhom. Per eżempju, l-inizjattiva tal-Fondazzjoni biex din isir l-Insett Nazzjonali. Illi l-qofol tagħha mhux biss kien biex nagħtu l-inħarmati dan il-titlu iktar wara tajjeb ma kienx l-iskop. L-iskop kien illi dwar aktar għalfejn naslu kollha għax kif l-iskop mistoqsija retorika oħra. Taħsbu li hemm għalfejn fost il-pubbliku li jisma' l-mala tal-Qasem Maltija li hija parti mill-Università li ismu fil-Gżejjer Maltin illi l-warka bid-dinja qed tagħrafin. Wassalna l-istrateġija tal-Insett Nazzjonali illi l-iskop tagħha kien biex għadajtna jkunu presidu għalfejn ma għalfejn issa li jisma' tal-Insett Nazzjonali. Hija ta' barra u dak li ovvjament taħmu għal-nazzjoni. L-idea illi għamilna dan id-dikjarazzjoni bħala ħaramanti għal-insett Malti ma kienx biss kapriċ barjek, koloni għadarba minnu fil-ħodu, nisma jgħamlu għal-Insett Nazzjonali s-sibmu li għetajl. Le, ma kienx dak il-libs. Imma kienem sensiela ta' idekat u fatturi li għanna xtaqna illi b'dik dan il-pass jirnexxilna niksbu. Per eżempju, l-ewwel nibdew l-isma' għandna għal-talas il-reġjoni tal-operazzjoni u għandna għal-Maltija, għal-Qasem Maltija, hemm iktar operazzjoni xi sejjer Maltin u marbutin ma' bil-talas. Allura nibdew bil-isma' aħna nisfruttaw din l-ammirazzjoni. U wara li nisfruttaw din l-ammirazzjoni fil-pubbliku u anke fl-agrikoltura naħħala. Nagħtu bidu għal bidla fil-mentalità. Mentalità l-iktar
anke semmejt ukoll fil-video preċedenti, għandna ħala flushom li jisma' jġibu huma illi ifittxu n-naħla tal-għasel magħtija. Tajjeb. Wara li nimxu dik il-mentalità anke min-naħal fis-settur tal-agrikoltura, tajjeb, nimxu għal naħla tal-għasel illi tkun maskot favur il-protezzjoni takkara pollinator. Tajjeb, jiġifieri n-naħla tal-għasel hija pollinator. Takkara, hija takkara prinċipali kif sejma. Imma ħanużaw l-immigrazzjoni li hemm diġà naħla tal-għasel biex nipproteġu takkara oħrajn. Ġifieri l-iskop dejjem li ovvjament mhux biss mhux aħna mhux qed ngħixu f'kantuniera li m'effettwana l-iskatt. Tajjeb ngħixu bozza. Imma li hemm ħafna affarijiet li huma relatati wkoll li l-idea dejjem hija bħala dominazzjoni, sommu l-perspettiva tagħna mod wiesa'. Tajjeb. Jiġifieri nużaw naħla magħtija bħala maskot anke ta' protezzjoni u ta' konservazzjoni għal takkar oħrajn tal-ambjent. Tajjeb. U kif qed ngħid li ġonġi magħha li tipprovoki sforza u sa' konservazzjoni. U dawn l-affarijiet kollha jwasslu wkoll biex isma' insidu l-valur tal-għasel Malti. Mhuwiex biss għasel magħmul minn naħla magħtija huwa magħmul minn naċċenna biha fis-sezzjoni preċedenti ma huwa magħmul minn din in-naħla biss, in-naħla li nsibu fil-gżejjer Maltin biss. Tajjeb. Il-mistoqsija li jmiss forsi għal dawk li qegħdin nagħmlu biex naqra ma jistax jiġbu. Imma mistoqsija li qed nagħmlu fuq ir-retorika isma' hemm biżżejjed għalfejn min-naħa tan-naħħala. Tajjeb. L-ewwel nies jafu li hemm naħla Maltija li tajba l-standard li produzzjoni għall-kliema Maltin, ovvjament hija parti min-natura Maltija. Hemm dik l-għarfien. Imma imbagħad nimxu għal isma' ħadet tfittxu għal naħla Maltija għax jafu li hija tajba iktar. Tajjeb, jew qed jaqgħu fin-nasba tajjeb li nġibu naħla tal-għasel minn jafu li hemm aspejjeż għandna ħalli trabbi naħla Maltija illi hemm dawn l-opportunitajiet ġodda li semmejna fl-abiturabija dawn il-riċerċ ġodda ekonomiċi għal-turizmu pereżempju huma familjari ma' affarijiet jew għasel biss. Tajjeb u anke l-produzzjoni tal-għasel Maltija. Tajjeb. Għandhom idea li jisma' kien nipproduċi għasel pur Malti għandu dak l-għasel għandu iktar valur residwi ġewwa magħmul minn naħla Maltija. Tajjeb. U ma tafx il-fatt li jisma' kien titrabbi naħa tal-għasel Malti li ġejjed f'Malta u tipprevjeni milli tiddaħħal part tal-għasel naħa tal-għasel milli jġibu fil-gżejjer Maltin. Aħna nxiefu dawn l-affarijiet kollha jew jgħadduna minn quddiem lanqas biss nirrealizzaw. Tajjeb. Jiġifieri imbagħad il-pass li jmiss illi saret insett nazzjonali ġifieri hemm l-aspett ta' xejn iktar tal-għarfien mhux biss lill-pubbliku imma wkoll fl-agrikoltura. Ħankunu qed nibnu jew qegħdin nibnu bħalissa tajjeb illi jisma' dik il-bidla fil-mentalità se twassal sabiex in-naħħala b'mod awtomatiku jibda jfittex illi jġib in-naħla Maltija. Tajjeb. U għaldaqstant jieħu rigward tal-kustodju tal-insett nazzjonali issa ġifieri xi prestiġ ukoll. Illi tonqos l-informazzjoni tal-għasel barrani, idealment, jekk wieħed jibda jfittex in-naħla tal-għasel Malti, mod awtomatiku jekk id-domanda hija naħa tal-għasel Malti, is-settur għandu jadatta s-suq lokali għandu jadatta biex jadatta dik id-demanda li jkun hemm. Imma ma jadattax dik id-demanda. Aħna bħala Maltin għal-fondazzjoni nagħmlu nistgħu skur. Sewwa biex ovvjament iġibu n-naħla Maltija l-ewwel. U anke l-quddiem naraw li hemm dawn il-programmi ta' konservazzjoni li wieħed jista' jistamma ovvjament kollox il-mużliet tiegħu. Imma bħala differenti nirrealizzaw dawn l-affarijiet għax ċerti affarijiet iridu jieħdu xejra nazzjonali biex ikunu aktar effettivi, aħna nirrealizzawhom bħala popolu Malti. Illi ovvjament
ħajkun hemm nuqqas ta' informazzjoni li se twassal sabiex ikunu amanti għal disponibità resilienti u resistenti u fl-aħħar mill-aħħar il-kelma l-aspett skużawni mal sostenibbli, agrikoltura sostenibbli. Illi fl-aħħar ma tibqax kelma fuq il-karta ma tiġi realizzata verament. Jiġifieri l-idea li tkun nazzjonali li xi ħaġa illi kienet se tkun biex insidu tiklu le. Assolutament le. Hemm segwenza ta' ħsieb wara kollha li aħna nixtiequ li dawn l-affarijiet kollha li jiġu minn fuq il-Unjoni Ewropea mhux jitkellmu fuq għand l-Ewropiet fuq ħarsien li kien jew ħammur ngħixu kważi nkunu ngħixu l-Ewropa affarijiet li fattualment jistgħu jsiru ma fil-data. Imma aħna napprezzaw l-affarijiet kollha napprezzawhom mill-futuri. Allura nemmnu aħna fil-kultura li is-sostenibilità għandha tkun imsejsa fuq din l-agrikoltura li aħna bħala Malti aħna magħmudin ma' din is-sena tal-agrikoltura dan is-settur agrikolu. Ma' ekoloġija, naħla Malti li parti mill-ekoloġija, naħla Malti li parti min-natura, mod intrinsiku, ġifieri mod awtomatiku, ġifieri rridu nibdew dak huwa li jisma' naħla Malti li parti min-natura. U naħla Malti li parti mill-patrimonju naturali. Nsemmu ġgħaddija ħaġa ħin ngħidha. Ejwa. Imma din hija ħafna iktar prezzjuża. Din hija mod naturali, spiċċa fil-żermati u adattati kondizzjonijiet mati, ħafna fauna ħonna li jsiru fil-żermati fil-verità. Ġifieri hija dik insomma wkoll rispett il-bawisa. Għandha l-affarijiet. Naħla Maltija bħala il-kolonna li tistrieħ fuq l-kultura, il-kolonna li hija parti mill-natura u l-kolonna li hija parti mill-patrimonju naturali. Jekk waħda minn dawn il-kolonni taqa' mela allura dan is-settur fih innifsu din naħla sfortunatament għodu. U mal-ġedda ta' snin rajna li jista' jkun li waħda minn dawn kolonni partikolari jista' jkun li forsi konna l-istess naħdejja. U għandna rakkomandazzjoni skotana huwa li nkomplu nafsu dawn l-affarijiet, dawn l-aġenda tagħna huwa trasparenti għall-aħħar, tajjeb trasparenza hija parti mill-mod kif aħna naħdmu u dan huwa manifestan, tajjeb biex ngħidu, dan huwa lejn manifestan. Naħla Maltija verament imħarsa holistikament. Illum il-ġurnata l-importazzjoni tal-ġen barra hija l-enormi. U din hija ħasra biex dak li għandna tajjeb huwa għadem minnu tajjeb u peress li fit-tagħmir tal-ġejjen isir fl-ajru aħna ma nistgħux ngħidu sar ma dalil razza. Malta hija żejra wis u n-naħal li vjaġġa ċertu bord, ġifieri għandek madwar 4 kilometri bord vjaġġa lunga. U n-naħal jinsab madwar Malta kollha. Allura meta għandek ċokkol u n-naħla li timxi minn posta li mar ukoll. Diffiċli ferm il-kontroll ta' il-kontaminazzjoni tagħha mingħajr ma tagħmel approach obstacle. X'migrejn naħla Maltija legalment hija diġà proġetta xorta qed naraw li naħla Maltija inbidlet ċertu naħal inbidel. Il-kontaminazzjoni għal u allura hemm bżonn li jkun hemm iktar protezzjoni. Diversi inizjattivi huma tajbin fuq l-asfalti anke dak li jelevaw l-istatus tagħha, it-titli tagħha, speċjalment jekk insabu inizjattivi li nagħmlu Maltija ssir insab nazzjonali. Apparti minn hekk, imma ġifieri iktar importanti li l-atfil dwar l-importanza tal-għanda Maltija u dwar l-importanza tal-ħajja ħsieba ukoll jiżdiedu lokalment biex
ikun hemm rispett b'mod awtomatiku lejn l-kultura in ġenerali. Tajjeb narfu wkoll il-vantaġġi li għandha Malta bħala gżira dawn il-baħar kif nistgħu nisfruttawhom. Jekk aħna ma nigwajtawx affarijiet li għandhom x'jaqsmu man-naħal kif ukoll il-naħal, awtomatikament qegħdin nisabba warkaw naħal bil-testi u għarf li jista' jiġi park. Ġifieri diġà xi ħaġa pożittiva fejn kif qed tikkonsidra. Wieħed irrid jinnota dawn il-punti kollha għaliex jenna nħarsu lejn il-problemi kollha tagħha il-ħalma tlieta titfaċċja. Inkwiet kbir fil-futur. Jekk l-ewwel waħda ma jkunx hemm introduzzjonijiet kif suppost li jiġi nisbhom il-naħal. U t-tieni jiena ngħid li hemm bżonn li nagħmlu għal minn dawn l-affarijiet li qed jiġu minn barra. Jiġifieri dawn l-urġenja kollha li qed jiġu minn barra. Anything li nisma' naħal ma jistax jiġi minn barra. Issa għax għandek li ġib vażet daqsel, il-għasel iġor il-mart tan-naħal. Issa inti taslu kemm taslu possibbli fil-kamin hemm taslu kansew li neħħeġu kollox. Da jafu l-autoritajiet xi tfisser Amerikan Fogrund il-pesta tan-naħal li trid taħraq kollox l-ewwel tottol in-naħal ta' dik il-kaxxa. Taħraq il-kaxxa kollox mhux tieħdu las l-ewwel. U l-kwestru fuq kollha dawn li naħardu. Min qed jagħmel tajjeb għalihom dawn. Dak li qed iġib laser li hawn. Ħabib, ħaġa sima. Innaħla pratikament imħarsa holistikament din il-kelma. Din il-kelma, naraw xi jfisser din il-kelma. Illi nibdew fil-miżuri li jistgħu kif iddiskutejna napprezzaw li hemm miżuri li jistgħu ngħidu biex nipproteġu mal-matija diretti u indiretti. Tajjeb. U aħna bħala fondazzjoni kittu twaqqafna kaġejna reġistrati mal-Konsil li josib l-Organizzazzjoni Volontari f'Mejju ħana l-tessin operat mod uffiċjali. Dejjem kien il-lajta tagħna għal ovvjament osservazzjoni tal-amanti motoristiku. Biex taqtamu ta' xejn rendi kont anke bħala fondazzjoni x'għamilna x'intgħam. Illi nibdew bis-sena 2020 uffiċjalment qed nistgħu nirreġistraw il-benata. Jien imma ħassejna li anke bil-riżorsi li tagħti ridna nagħmlu xi ħaġa. U naraw anke kif nassalsaw il-tmar, ġifieri dawn għadhom problemi li għadhom rikorrenti li jekk aħna bħala pajjiż jista' jkun hemm azzjonijiet monetarji li aħna bħala pajjiż mhux ħanxammru l-kmiem u naħdmu dawn il-problemi ħajkunu ġast azzjonijiet ta' mitigazzjoni momentarja. U aħna li mhux qed nitkellmu fuq għax aħna nitkellmu fuq il-kelma holistika illi tiġbor fiha il-konservazzjoni u anke l-istatus sam tal-ħantija u tal-ambjent ġifieri wiesa ġifieri fit-tul. U mhux tul ngħidu 4 snin fit-tul fid-dejjien. Konna ngħidu li anke fl-2020 bħal-fondazzjoni konna nitkellmu fuq problema tal-baqta soċjali ġifieri li għandha problemi sal-lum stot b'informazzjoni tra miftuħa saħseb konna nagħmel edizzjoni illi biex
tieħdu azzjoni, tajjeb ngħidu li għalkemm ittieħdu azzjoni ġifieri ma l-azzjoni kienet waħda momentarja. Ġifieri issa fakkri bħalissa nibdew naraw it-temp jisħon. Ġifieri is-sajf u nerġgħu naraw diskussjoni li dan l-imbierek orientar. Tajjeb ġifieri qed nieħdu azzjonijiet li jħallu verament il-frott li nixtiequ. Tajjeb, meta nagħmlu azzjonijiet fuq l-orientar fuq x'imor fuq l-ġejjien illi ħajkunu qed iwasslu għal min ta' ħaddiem ma fis-sajf għal wieħed toqgħod ma' ħaddiem ma jiġi xi erba' minnhom dan fil-kuntest tal-orientar ukoll. Ġifieri qed nindirizzaw il-problema kif suppost qed nindirizzawha. Għamilna wkoll inizjattivi sa Saturday għat-tieni u tielet edizzjoni wkoll pollinators ġifieri konna nisebna mal-Grow Trees Project li dan ikattru pjanti u siġar tal-flora Maltija li ġej mistoq Malti oħra dej. Għana għaxin il-fatt li jismana fjuri Malti li huwa ta' stoq Malti ġifieri anke bil-mod tagħha huwa adattati bil-Maltija għaxin dawn l-affarijiet jew qed nġibu barra bl-għament. Għaspissana konġini wasra ġenetika kontomazzjoni ġenetika ta' dawn l-affarijiet ukoll tal-fjuri flora saħsibha konxin dawn l-affarijiet għandna jew. Ġifieri din inizjattiva oħra li mhix biżura diretta kważi imma hija indiretta għall-konservazzjoni tal-ambjent mod wiesa' u l-pjanti tajjeb nisibu fil-Gżejjer Maltin imma nifhmu li fuq dawn il-pjanti jkattru ngħata rasel u dak li huwa importanti wkoll. Tajjeb. Dan hija sensiela ta' affarijiet li għamilna u ġejjin iktar ġibu bħala strateġija l-ambjent li dejjem ovvjament sottomettu il-feedback tagħna. Tajjeb. Jiġifieri u l-kbira tagħna li għamilna l-Institut Nazzjonali. Ma mhux biss. Anke MCA Mali JSMC Water Foundation dik kienet pereżempju kompetizzjoni ta' fotografija ġifieri nippruvaw nagħtu affarijiet differenti ma' xulxin biex dak li jkun ma nħallux in-nara tal-għasel Maltija f'iżolament bissa trobbija produzzjoni ta' għasel le nordu affarijiet magħha biex ovvjament dejjem inwessaw l-qbil u l-għarfien tagħha. Ukoll kompetizzjonijiet ta' fotografija pereżempju immorru fi skejjel ovvjament jġibu l-qudiem ukoll maskot l-infjawda ċejni tal-fuq ukoll. Saħansitra webbitna wkoll konna lill-Bank Ċentrali ta' Malta biex jagħmel munita kommemorativa għal għasel li saret ġurniju tal-2024. Ġejn tal-qudiem issa. Sensiela ta' postcards li għandha meta tkun dawrat il-ġivents inti nagħtu nagħmel postcard biex għajnu kursi da. Tajjeb, ġifieri din pereżempju illustrazzjoni ta' Maltija li qiegħda fuq is-sella u oħra fuq l-orkidi piramida li hija dejjem tal-Gżejjer Maltin ukoll. Ġifieri anke f'kull tad-dejjem hemm ħsieb. Tajjeb li għandha kursi da. Dokumenti tajjeb fuq l-arfin. Irbatna wkoll l-elementi minnaħat letterali wkoll bis-sottomissjoni tal-poeżija li kienet ħadet għalija xil-post fil-konkors tal-poeżija tal-2025. Ġifieri dejjem l-iskop biex inwissu l-MP. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li saru li jistgħu jsiru li qed isiru bħala fondazzjoni. Qed nagħtu wkoll il-ġurnata bdejna f'Novembru ta' s-sena l-oħra kienu s'issa l-edizzjoni kien suċċess kbir. Taħriġ fit-trobbiet u għaxen fil-konservazzjoni tal-Naħla Maltija għax napprezzaw li f'Malta s'issa ma kienx hemm kors wieħed illi jindirizza t-trobbija tal-Naħla Maltija imma wkoll jorbot miegħu
il-konservazzjoni tagħha wkoll u l-għarfien fuqha fil-kors innifsu. Jiġifieri rajna nuqqas u dinna fuq. Jiġifieri dak huwa il-mod kif bħal-valutazzjoni nagħmel. Mod reattiv u mod li nippruvaw kemm jista' jkun inġibu bidla. Bidla pożittivi. Għexieren ta' artikli li jkunu kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta x'napprezzaw li din mhijiex problema fil-gżejjer biss, imma pereżempju problema fl-Irlanda. Fil-Renju pereżempju reċentament il-British People's Association, il-BPKA li fil-Renju Unit hija barata ta' naħala ħadu l-istend illi bħal assoċjazzjoni huma favur illi jkun hemm ban fil-importazzjonijiet ta' naħa tal-Asja. U l-istess stand ħaduha wkoll naħa Irlandiżi, ġifieri din mhix xi ħaġa meta qed tkunu avanzati ġifieri bħal Malta tkunu avanzati. Imma mhijiex xi ħaġa li hija lokali, biss hija xi ħaġa internazzjonali. Ġifieri tajjeb nżommu il-kuntest li jisma' m'aħniex qed ngħidu tal-affarijiet kollha fil-iżolament lokali, imma hemm ukoll udjenza internazzjonali. Din hija wkoll inizjattiva li qed nipproponu u għalkemm s'issa kien hemm pjuttost rispons pożittiv. S'issa ħadd ma għamilha. Tajjeb. Imma ovvjament għandna fondazzjoni dejjem qed naħdmu biex inkomplu nġibu din l-inizjattiva sabiex ninżommu dak li jkunu ħaxix ħażin fit-torq rurali se bassa mhux ngħidu toħroġu barra fit-triq nibda barra u ssir ġarnina qottina tal-bankina hemm mhux qed inkunu ta' segretari. Qed ngħidu għal passaġġi rurali. Tajjeb. Saħansitra l-bajros nifisha hija lesta ġifieri il-Kunsill u anke waqt nistieden dawk li lilkom li jitgħamlu dawk li jaraw għamil li YouTube live forsi jaraw il-video biex ġifieri wkoll joħduha fuq spallejhom biex ikellmu lill-Kunsill Lokali kollha huma aware suppost ma jkunu Kunsill Lokali. Mhemmx tiġu fil-website tagħna tibgħatulhom id-dettalji tajjeb biex aħna ħaddief anke bħala ċittadini Maltin u tal-lokal nieħdu l-azzjonijiet aħna stess. Dejjem ikunu proattivi. Dan huwa kif qed ngħidu aħna bħala fondazzjoni dejjem nsobu perspettiva wiesa'. Dan huwa proġett li jsejber hemm jismu kien grazzi għal fondi li ksebna mill-BOV, Bank of Valletta, li għamilna B-Hotels li huma strutturi fejn mhux naħa tal-qasa jisawwa naħa ieħor jagħmar fihom. Saħansitra dan il-proġett għadna kif irbaħna il-Waste Reduction Award bħala fondazzjoni dan il-proġett li naraw ukoll li il-nies barra l-entitajiet differenti qed jagħtu mertu wkoll l-affarijiet li tfavorizzaw minn dan, ġifieri ċaritajiet dan, ċaritajiet dan. Hawnhekk semmejna di kienet li ħdimna ħafna fuq sena l-oħra qed nagħmlu fuqha din is-sena ovvjament u nkun qed nagħmlu fuqha wkoll fil-ġejjin ukoll. Il-karazzu ta' Katarina li nkella li huwa l-maskot tal-fondazzjoni meta niltaqgħu f'outreach ma' tfal, ġifieri biex anke meta ta' żgħira bħala tfal jibdew ikunu konxi tal-rispett Maltija u minn meta żgħir jibdew indaħlu fihom din il-ħabba għall-ambjent u biodiversità u anke fiċ-ċoħol tagħhom biex dak li jkun dejjem jagħmel dik xi ħaġa. U fil-Garazzu ta' Katarina ovvjament inkomplu nisviluppaw ħana tliet diski li waħda jismana Katarina ovvjament nintroduċu tajjeb li Katarina ħadna l-Maltija u Garazzu tagħha. It-tieni waħda fessina Dakkara, jiġifieri mhux biss fuq naħa biss. Fuq Maltija biss, imma anke b'sens wiesa' fil-biodiversità barra li jkun ma jmur hija fraġli. U l-aħħar waħda naħlu sħalba. Sħalba huma daw il-fjuri, il-flora u l-fawna li huma nazzjonali għandna. Li f'Malta issa apparti il-meri
il-winga fil-baħar, is-siġra tal-arar, u l-bużaq, il-ħuta nazzjonali, hemm ukoll issa il-jessek nazzjonali, naħla Maltija. U ovvjament għamilna kanzunetta wkoll fuq ġifieri mhux qed nħallu biss l-ofra tal-fondazzjoni magħlum għal-kemm fondazzjoni konsekwenza tal-għana Maltija mhux l-ofra tagħna għandna Maltija biss, imma nippruvaw kemm jista' jkun inwessew biex ikollna dejjem perspettiva wiesa' tal-għawdiet ta' biodiversità madwarna, għax huwa ta' ġejra kbira wara kollox. U dawn it-testi partikolari qed nagħmlu wkoll it-traduzzjoni tagħhom bil-Ingliż biex dejjem nappellaw ukoll għall-udjenza internazzjonali. Apparti da kollu mal-maskol ġifieri qed ngħidu wkoll f'din is-sena u s-sena d-dieħla nkunu qed nagħmlu sensiela wara relatati mal-ġifieri dejjem nillinkjaw pereżempju il-turizmu u l-qajn mal-naħa Maltija. Dejjem nikkombinaw affarijiet differenti biex l-ewwel nisimgħu fil-divertiment pereżempju għat-tfal f'dan il-kontest ta' ċelebrina tal-isma. Imma wkoll biex nagħmlu. Kif konna ngħidu bħala fondazzjoni in-nisa parritiraw il-merti ta' kollu li qed nagħmlu mod volontarju u l-għadda profitti għalina personali tajjeb anzi għal-fondazzjoni. Per esempio, il-premju tal-volontir ta' sena tajjeb dak li kienet tajjeb fuq il-lemin tajjeb. Ġifieri mhux bil-istarija personali tajjeb imma wkoll għall-fondazzjoni. Ġifieri kien il-premju għal għall-operati li jsir sul il-fondazzjoni. Tajjeb. Ġifieri il-mers ma kienx għamija personali, kien ovvjament għal kollu li jsir fejn il-fondazzjoni. Ġifieri kollha finanzjament barra li jsir il-fondazzjoni. U semmu kol film xmata biss, u semmejna wkoll l-għodda l-istraċin u għodda jien. Imma wkoll fil-mod internazzjonali għal f'Mejju tas-sena l-oħra il-proġett li għandu tal-fondazzjoni tal-Istat Nazzjonali kien mal-ewwel tlieta f'dawn il-borsi li għamlu pajjiż ta' Slovenja li fin-naħa tal-għasel huwa wieħed mill-Libre tajjeb dejjem li jġibru marki fil-konservazzjoni tan-naħa tal-għasel tagħhom. Sewa, u li il-proġett ta' l-Istat Nazzjonali ġie mal-ewwel tlieta ġifieri dak huwa merturi anke fuq livell ta' fondazzjoni anke barra mill-Malta. U din iktar waħda reċenti wkoll ħax rajtu forsi xtrajtu ħalejn walk rajtu bil-reklam li tal-fondazzjoni dejjem biex nippruvaw nwessaw l-udjenza tagħna u anke nsaħħu l-messaġġ tagħhom dik kienet kollaborazzjoni mal-Benna. Ġifieri biex nippruvaw kien jista' jkun dak il-messaġġ tagħna li għandek kien jista' jkun li forsi jidher daqs il-mhix. Tajjeb, nippruvaw nippruvaw kien jista' jkun għax wara kollox. Kos Malti post ikollha għasel. Tajjeb, imma mhux kulħadd ikun xi muftajiex għasel. Tajjeb, kollha smart naħa Malti. Ġifieri dak huwa l-operat tagħna. Tajjeb. Ovvjament, dokumentari siex ġifieri dawn il-video separajna kienu parti mill-proġett tal-2024 mid-defis tisħaħ, ovvjament mini dokumentari wkoll, dokumentari qasir li taqribu jista' jara wkoll. Ġifieri għandna l-informazzjoni dejjem għamlu żidu l-operatu nistieden dak kollha li huma interessati jew jgħidu l-kors biex jiffollow jagħmlu l-informazzjoni tagħna x'tejn ma' affarijiet differenti. Din hija l-istudju legali li wassal sabiex it-naħla tal-għasel tkun l-Istat Nazzjonali imma napprezzaw l-sponsoratament li saret l-Istat Nazzjonali, saret biskop l-Istat Nazzjonali biex tkun protetta iktar imma sfortunatament hemm sentenza partikolari li ma tipprevenix l-introduzzjoni. Napprezzaw li suppost aħna bħala Maltin issa dikjarani l-Istat Nazzjonali li tipproteġuha wkoll minn konformazzjoni tal-ġenetika. Tajjeb li qed tħassarha fl-aħħar tajjeb. Imma bħala pajjiż bil-leġislazzjoni li l-aħħar sfortunatament dik protezzjoni xejn tkun bil-għasel.
tal-automatija li għal stess dik Ġifieri il-ħidma mhux nista' tfadal deċiżi. Tajjeb. Ġifieri u l-idea illi ikun hemm ben fuq informazzjoni mhix xi ħaġa li hija xi ħaġa ġdida li qatt ma saret kien. Anzi, dawn kollha xi ħaġa li saret internazzjonali għal ben fuq l-importazzjoni illi tipproteġi naħa tal-qasam lokali. L-Irlanda wkoll pajjiż li anke f'dan ir-rigward qed jieħu daqsxejn ta' l-ewwel issa llum il-ġurnata għax saħansitra issa għaddejjem is-Senat u fil-Parlament tagħhom ġifieri il-leġislazzjoni tkun tipprevjeni ġifieri introduzzjoni għal fl-Irlanda. Ġifieri dawn mhumiex affarijiet tal-fantaxxienza. Dawn affarijiet li qed iseħħu mod reali u aħna bħala pajjiż misna nieħdu ridni f'idejna u nkunu daqsxejn nafhom tal-darba. Tajjeb. U nmorru oltre għandna vantaġġ li jisma' il-pajjiż tagħna u ju wasal ma' ċamontana hemm benefiċċji bħal li jiswa' ħażira allura aħna nistgħu nipproteġu verament il-biodiversità li għandna f'pajjiżna. Aħna li ma nċed nittolerizzaw jistgħu tajjeb jew għasbis qed ikkonsidrawha. Tajjeb. Bħala fondazzjoni mhux qed insemmi l-proġett issa li għandna li qed naħdmu fuq ta' kustodji tal-Asset Nazzjonali fejn qed inlaqqgħu stakeholders differenti fi sponsors li dawk kumpaniji li jixtiequ jgħinu l-ammont finanzjarju. Entitajiet li lesti li għandna nżommu kaxxi għandhom, tajjeb li s'issa ġara tnejn, ġifieri u l-Amerikan ukoll jgħid ġifieri li hija xi ħaġa li qed torbot għan stakeholders differenti u naħa nfusna li fl-aħħar mill-aħħar ma jkunu qed jieħdu ħsieb dawn il-kaxxi tal-informazzjoni tajjeb biex ovvjament fokus fuq se jsambagħad dan il-programm ta' osservazzjoni li f'Malta għad m'hawn xejn tal-kwalità tiegħu sfortunatament li għad stakeholders differenti u aħna nixtiequ li dan it-tip ta' pjan ikun blueprint xi ħaġa li għandha l-gvern lokali jara jgħid jispandi ħadd. Mela jgħatlaw ġifieri aħna nixtiequ li dan proġett jittieħed mill-entitajiet governattivi f'Malta kważi. Napprezzaw li jisma' aħna ma rridux konservazzjoni li tkun bbażata fuq il-naħa li jkun l-informazzjoni aħna nixtiequ li tkun xi ħaġa li tkun nazzjonali u l-impenn ikun min-naħa kollha f'Malta. Għax il-istoq u li jkun l-popolazzjoni għandha u li jkun. Ġifieri għandna dak huwa l-ispontan dak li rridu. Li kemm jista' jkun kollaborazzjoni bejn dawn l-entitajiet u l-stakeholders kollha li nsibu konservati. Tajjeb. Ġifieri għall-pjanijiet fit-tul li sostenibilità dan il-kelma oħra illi nisimgħu ħafna fuqha li jisma' għandna bżonn dan il-qafas legali li qiegħed hemmhekk ma' dak l-artiklu partikolarment qed jirovina kollox. Tajjeb. Qafas legali li jħosseb il-loopholes, edukazzjoni u għarfien mhux biss tan-naħa ma' tal-pubbliku ġenerali għax tajjeb li jkun hemm dal-għarfien. Tajjeb. Riċerka u innovazzjoni li għandna jiskopu iktar għadu żemmejni ħafna riċerka u innovazzjoni. U tagħmir fuq livell nazzjonali biex pereżempju f'dak proġett li semmejtu wkoll infrastruttura li importanti għan-niesa. Fejn ma tkunx tixtri għandha ġifieri xi ħaġa innovazzjoni, imma nixtiequ li l-gvern jaħdem fuq rajt ukoll. Għax wara kollox din hija s-set nazzjonali. Tajjeb. U jekk nagħmlu dan kollox, irnexxi nagħmlu dan kollox nirrealizzaw li jisma' Malta fil dan il-wol ewlien kważi eżempju li pajjiżi oħra immexxu l-osservazzjoni tal-ħamaltin. U tan-naħa tal-asset ġenerali, ġifieri għandna xiex li jkunu borini kirnexxin. U xejn ma tagħmlu l-aħħar kemm skorri daqsxejn minn ħin. Ma faċen tarija. L-aħħar slides però, ġifieri bħal qed ngħidu li jisma' sebtu
tal-agrikoltura biex government sostenibli li napprezzaw li jisma' tal-agrikoltura, l-ekoloġija, patrimonju naturali donatuhom kollha flimkien biex imbagħad tiġi s-sostenibilità. Tajjeb. U din dan kollu jista' jsir jekk ikun hemm kollaborazzjoni bejn is-proġett u ġenwinità li hija ħaġa importanti. Tajjeb. Xejn qed moħbija. Bħalma fondazzjoni mmexxu mingħajr ħadd tinnoqgħu tajjeb. Id-dialogu li huwa importanti ħafna tajjeb bejn dawn stakeholders kollha tajjeb biex tieħu kollaborazzjoni u napprezzaw li jisma' fil-numri mis-saħħa wkoll li għandhom fil-fondazzjoni kemm jista' jkun fil-ċaqli dan il-messaġġ ta' għarfien tal-jum biex kemm jista' jkun jisir dan biex dak li jkun jipproċċa informazzjoni ma' dan fil-limitazzjoni tiegħu jista' jgħid ukoll fil-maska li tissir għax tkomplu fl-aħħar. Ħbieb, skużawni ħadd illum rashom, tkellem ħafna dwar aħna tal-għasem għatija kemm din il-laqgħa tal-preċedenti li għamilna l-itnejn. Għadda kollha li jixtiequ jsiru jafu aktar fil-fondazzjoni fuq is-sit tagħna multisanibli.org tajjeb jew jibgħatna email fuq multisanibli.org jew jidħlu u s-sit soċjali tagħna sejna fuq Foundation for the Preservation of Multisanibli u għandna ħafna affarijiet ġifieri tibda fil-ġimgħa jew għandi fil-ġimgħa mill-inqas nista' dejjem jridu li mument il-post xi ħaġa li jew aġġornament ta' xi ħaġa jew xi ħaġa li nkunu għamilna ġifieri kien hemm ħafna affarijiet li jkun qed isiru. U nisir kulħadd biex ovvjament jekk jixtieq jgħin jixtieq jagħmel xi ħaġa ma tattiv fuq xogħol kollox huwa twil fil-għamma din il-konservattiva. Ma jiddejjax il-proċjana fejn u anke joffra l-konservattiva proġetti u l-ispikar kollu ma fil-fondazzjoni ġifieri għalhom nfittxu dawk in-nies li ma dipendenti fl-istess ħin huma kapaċi jmexxu dawn il-relazzjoni ġifieri l-iskop huwa li jsir kollox taħt l-umbrella tal-fondazzjoni biex ma tapetat dawk in-nies u nagħmlu dawn diskorsati minn fuq. Dak huwa l-nixtiequ il-mod li il-fondazzjoni tikber l-operat dejjem tikber, il-fondazzjonijiet għandna ħafna, imma ħaġa tindirizzaw ġifieri. Grazzi ħafna li kontu magħna dik is-sensiela tal-laqgħat, grazzi dawk preżenti dawk li qed jarawna permezz ta' YouTube. Imma ġurnati ta' li bħala fondazzjoni nkunu diversi attivitajiet ġifieri narawkom fl-ijes. Thank you ħafna.